F'nofs is-sena d-dieħla l-Gvern se jipprovdi djar bi standards għoljin għan-nies b'diżabilità biex dawn jgħixu ħajja indipendenti u dinjituża. Fil-qafas ta' dan il-proġett, il-Gvern se jinċentiva l-użu ġenwin ta' trusts biex permezz tagħhom ir-riżorsi finanzjarji, assi u l-wirt li jitħalla minn ġenituri u persuni oħra li l-udiet b'diżabilità jiġu użati bl-aħjar mod u fl-aħjar interess tal-ulied. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-anzjani u kura fil-komunità Franco Merċieqa ħabbar dawn l-inizjattivi li mistennija jkunu diskussi fil-kabinett fil-jiem li ġejjin. It-twettiq ta' dawn l-inizjattivi kienu fost il-proposti ewlenin imwiegħda fil-manifest elettorali għal persuni b'diżabilità. Il-Kunsill ta' Grupp ta' Azzjoni lejn Soċjetà Ġusta ġie mniedi t-tnejn filgħodu bil-għan il-Kunsill jippreżenta n-numru ta' rakkomandazzjonijiet għall-Istrateġija Nazzjonali għal persuni b'diżabilità u jagħti pariri lill-Gvern dwar is-settur ta' persuni b'diżabilità. Oliver Scicluna ġie maħtur bħala ċeirmen ta' dan il-Kunsill filwaqt li Andrew Azzopardi se jservi bħala konsulent. Scicluna qal li dan is-settur jeħtieġ ħafna ħidma u laqdiet mhux governattivi għandhom jiġbdu ħabel wieħed. Andrew Azzopardi qal li l-inklusività hija importanti biex dawn il-persuni jiksbu d-dinjità u l-indipendenza tagħhom għal ħajja ta' kwalità aħjar. Huwa qal li l-aċċessibilità għandha mhux biss tkun fiżika imma anke intellettwali u żied jgħid li persuni b'diżabilità għandhom ċans aktar li jaqgħu fil-faqar minħabba pis finanzjarju u nuqqas ta' impjieg.